nibni l-knisja tiegħi, ebda għadu ma jkun jistali, hekk insibu fl-Evanġelju mqaddes, Alla jieħu ħsiebek u jmexxik. Pietru jiena żiltek biex tkun f'posti, dak li taħferin ħajkun maħfur, min se jisma' lilek jisma' lili, jiena miegħek mur fejn tmur. Ġwanni Pawlu t-Tieni, inkontant maħbub, aħna l-kol fil-krajna, il-Kristu fost najdu, u lil-lom tal-paċi tlabta biex tmexxik għall-evanġelizzazzjoni kienet stillali. Pietru inti żort lill-art welidna, ġrajja minn quxa bitri tad-deb, tajt il-ħeġġa żgħażagħ bit-tfal tagħna, u l-ixjuħ u l-morda li mill-wens. Ġwanni Pawlu t-Tieni, inkontant maħbub, aħna l-kol fil-krajna, il-Kristu fost najdur, u lil-lom tal-paċi tlabta biex tmexxik għall-evanġelizzazzjoni